Eżis ħbieb merħba għal rokna oħra fir-Rescue Center tagħna. U llum ħankunu qegħdin naħdmu bil-molds, bil-forom. Hemm ħafna tipi ta' forom li nistgħu nużaw, l-eħfef forom li nistgħu nużaw huma forom tal-kejkijiet u nimlewhom b'tafal abjad. Dak it-tafal li meta taqla l-forma jinxef waħdu. Dak huwa l-eħfef proċess għax inti ġast kemm timla taqla tali jinxef u twaħħal. U mbagħad it-tieni l-eħfef proċess huwa li nużaw daw it-tip ta' forom li huma jitawġu bisħana nistgħu noqtawhom bl-inqas nistgħu nixkatlawhom u nagħmluhom kif irridu aħna. F'dal-każ jien ħankun qed nuża dan huwa romblu bihom jekk nagħmel hekk tinqasam imma jekk insaħħana tidritta. U għandi din il-forma li hija għandha biċċa li diġà użajna f'wieħed mill-programmi u din ħanużawha biex inżejnu l-injama li aħna qegħdin naħdmu fuqha. Kemm infakkarkom li s'issa użajna għamilna il-proċess ta' żeba bażika, għamilna il-crackle effect, għamilna id-decoupage u għamilna il-raised stenciling. U llum ħankomplu b'dan il-proċess billi nużaw dawn it-tip ta' forum. Fil-fatt jiena ħanibda mill-ewwel għandi kulur li ħankun qed nuża li huwa kulur greige li huwa bejn gris u beige biex nagħti l-kulur li daw il-forum qabel ma nwaħħalhom. U l-kolla li ħanuża hija kollha ta' drappijiet, tintuża drappijiet imma tista' tintuża għal ħafna affarijiet oħra. Nsiba komda ħafna għax tmexxi u tinxef ħafna malajr, allura ma jkollix diffikultà biex nuża. Mela, tlaqna ħanurikom kif insaħnu l-forma, naqtawha u nisbawha. Mela, kif qegħdin taraw hawnhekk għandi l-injama diġà lesta mix-xogħol li għamilna fil-ġimgħat li għaddew u għandi wkoll dan il-heat gun li ħankun qed nuża biex nidritta l-forom u naqta' minnhom. Mela l-ewwel ħaġa li ħanagħmel għandi din il-forma li ħanuża biċċiet minnha biex nagħmilhom f'kantunieri u ħanaqsama nofs u kwart. U l-ewwel ħaġa li rrid nagħmel jiena insaħħana biex titgħawweġ. Issa, kif saħħanta jiena fil-fatt ħadet li ftit minuti, ftit momenti kollox u diġà lesta biex naqtawha. Anka b'imqas żgħir bħal da nistgħu naqtaw. Jiena l-ewwel ħaġa li ħammur ħanaqta' nofs Mela jiena qtajt in-nofs u hawnhekk it-trufijiet nista' nixkatlhom mill-ewwel anke meta jinxef nistgħu nixkatlawhom allura mhux ħajkollna problema biha. U dik l-ewwel waħda u hawnhekk ħanaqta' il-kwart. U hekk jien għandi din il-forma lesta issa biex intiha l-kulur vera faċli biex jintużaw. Dawn ovvjament nistgħu nsibuhom mill-ħwienet ewlenin jgħinu ħafna wkoll għax iħaffulna ħafna iktar ix-xogħol. Issa din il-forma hawnhekk ħankun qed nużaha f'wieħed mill-ġnub u ħanaqtala l-eċċess li għandha hawnhekk. Kull ma ħanagħmel ħansaħħan it-talt nara fejn irid impoġġiha u kif ħateħel u nimmarka u naqta' iż-żejjed. U din lesta wkoll kemm nixkatlawla naqra it-tarf u niċċattjawha fl-art ġisa persi saħħannija din li qed tawġet. Issa, l-aħħar ħaġa, għandna dan ir-romblu rridu dritt mela npoġġu ħawl
issa nidrittawh sa dan kemm niftħu hekk ġi letteralment qisu żigarella. Kull ma rrid nagħmel jiena nidrittah naqta' nikkalkula kemm naħseb li għandi bżonn għal żigarella ovvjament jien ħankun qed nagħmel titbira id-dawra tal-kaxxa bih naqta' żejjed u nħallih ċatt biex kemm jista' jkun ma jitgħawwilx. Hawnhekk għandna il-forom lesti. Fil-fatt qed jitgħawġu kemm insaħħanu ftit biex nerġa' nidritta kollox fuq iċ-ċatt. Mela kemm inpoġġuhom fuq iċ-ċatt biex hekk issa dawn huma lesti għaż-żeba'. Ħalluhom kif huma għandna dawn. Għandna din u għandna dawn il-biċċiet. U issa minn hawnhekk ħammorru u nagħtu l-kulur fuq kollox. Issa, meta nkunu qed nagħtu l-kulur nistgħu jew inwaħħlu mbagħad nisbaw wara. Imma f'dal każ peress li jiena diġà għandi bażi kuluri u teknika differenti oħra, kull ma ħanagħmel nagħti l-kulur qabel ma waħħal biex bekk ma jkollix diffikultà biex nispiċċa x-xogħol. Ma jkollix għalfejn noqgħod nuża tnieżel irqaq biex nagħmel it-trufijiet. U fil-fatt it-trufijiet minix qed nelabora ħafna qed inħallihom anke fuq il-kulur tal-injama għax kif spjegajtilkom anke f'episodji oħrajn ħankunu qegħdin nużaw il-brown wax għall-aħħar proċess biex kemm jista' jkun ikollna effett ieħor differenti ta' x'nistgħu nagħmlu. Mela qegħdin taraw għandna il-forum lesti u pratikament nixfin kull ma rridu nagħmlu issa niddeċidu fejn ħanpoġġuhom. U għandna dawn li jistgħu jiġu. Għandna din l-ewwel waħda ħanagħmluha fit-tarf. Ħanagħmluha bil-weraqjati il fuq jekk hawnhekk hija n-naħa t'isfel. U kull ma rridu nagħmlu naqtaw. Naqtaw il-kantunieri mela l-ewwel ħansaħħaw ftit. Ħanaqta il-kantuniera fejn ħadd tiġi tmiss il-forma l-oħra. Mhux għalfejn tkun perfetta. Issa ħanuża il-kolla, din il-kolla kemm indur bid-dritt hawnhekk. Dawn huma affarijiet li ġieli urejnikom waqt il-programm. Imma tajjeb li anka bħal dawn is-sessjonijiet jgħinukom biex tieħdu anka noti u tkun nistgħu tarawhom kemm on demand u kemm fuq is-social media tagħna. Issa kull ma qed nagħmilha fil-post peress li kollha għadha radba jista' jkun li tkun qed timxili. Allura nsaħħar biex inixxef il-kollha u fl-istess ħin inpoġġi din il-forma posta. Kull ma nagħmel inressaq għax issa il-kollha qed tinxef u l-forma qed tirtab. Allura b'dak il-mod tgħinni ħafna jiena nsib il-pożizzjoni tal-forma kif irrida jiena. Nistgħu nużaw mbagħad jekk irridu anke oħra biex nagħmluha fil-kantuniera l-oħra biex nagħlqu kemm jista' jkun il-frame. Imma dak inħalliha f'idejkom biex tkunu kreattivi kemm jista' jkun intom stess. Issa għandna dawn. Mela din ħadd tiġi hawn isfel. Nkunu hawnhekk. Kull ma rridu nagħmlu ftit il-kollha fuq taħt.
Duru kif nistgħu nwaħluha kantuniera hawnhekk. Issa il-kbira għandna l-forma kbira u l-forma kbira għadni ma ddeċidejtx eżatt fejn nagħmilha imma ddeċidejt li issa tiġi fuq dan il-ġenb. U fil-ġnub l-oħrajn ħanużaw il-forom iż-żgħar mela li qaqblinna immorru nużaw nagħmlu il-kbira issa barra l-frame għandna din il-forma kbira ħankunu qegħdin nagħmluha. Nwaħluha dan il-ġenb. Issa, għamiltilha l-kollha u jisa naqra mawġa allura ħasaħħala ftit ħalli tidriffa kemm jista' jkun. Kien kun nista' nafas ħalli il-forma toqgħod eżatt kif irrida jiena. Nagħtik ukoll kull ma fadlilna issa l-aħħar żewġ kantunieri li rridu nwaħħlu hawnhekk. Dik waħda nagħmlu hawnhekk. U ġitni mela, kif qegħdin taraw l-episodju ir-rokna tal-lum kienet fuq il-forum. Fil-fatt użajna daw il-forum li jitawġu bis-sħana tajnikom ftit idejat ta' kif tistgħu twaħħluhom u x'tip ta' kollha tistgħu tużaw u kif ukoll li il-fatt li aħna żbajnihom qabel ma waħħalnihom ma mlejniex kullum kien biex inkunu nistgħu noħolqu effetti differenti kif taraw fil-programmi li jmiss. Sakemm nerġgħu nintaqgħu nispera li tibqgħu tinsabu tajbin saħħiet.